Statistika uffiċjali mill-uffiċċju tal-istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat turi li f'Awwissu Malta kellha l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi taż-żona Ewro. Ir-rata ta' qatt f'Malta kienet ta' 4.1% filwaqt li l-medja fiż-żona Ewro kienet kważi d-doppju ta' Malta, jiġifieri 8.1%. Din l-aħħar statistika tikkonferma li għat-tielet xahar konsekuttiv Malta reġistrat l-inqas rata ta' qatt fiż-żona Ewro. Meta mbagħad wieħed iqis fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea, hawnhekk Malta wkoll qiegħda ma ta' fuq, hekk kif pajjiżna reġistrat tielet l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Kienu biss ir-Repubblika Ċeka u l-Polonja li qabżu lil Malta f'dan ir-rigward. Ir-Repubblika Ċeka filwaqt li kellha l-inqas rata ta' qatt fl-Ewropa minn Lulju għal Awwissu żiedet ir-rata ta' qatt. Pajjiżi oħra fiż-żona Ewro fosthom il-Ġermanja, il-Belġju u Ċipru kellhom ilkoll rati ogħla ta' qatt minn Malta. Stati membri oħra bħal Iżvezja lkoll kellhom rati ferm aktar għoljin ta' qatt minn Malta u l-pajjiż Skandinavu in kwistjoni kellu rata ta' qatt ta' 9.2%, jiġifieri rata iżjed mid-doppju minn ta' Malta. L-istatistika tinnota wkoll li f'Malta r-rata ta' qatt naqset b'mod kostanti fejn filwaqt li f'Mejju din kienet ta' 4.5%, f'Awwissu l-qatt niżel għal 4.1%. Fuq Twitter il-Prim Ministru wkoll innota din l-aħbar pożittiva li turi kif pajjiżna minkejja l-imxija il-qatt huwa l-aktar baxx fost il-pajjiżi taż-żona Ewro.